Jissokta it-tisgwit bejn esponenti laburista Botta u risposta fil-pubbliku hekk kif l-eks deputat mexxej laburista Joe Brincat għażel permezz ta' kitba fuq it-torċa jattakka lill-eks Speaker tal-Parlament fi żmien Gvern Laburista Miriam Spiteri De Bono għal diskors li wettqet fit-tifkira ta' jum il-Vitorja. F'diskorsa Miriam Spiteri De Bono li għamlet 16-il sena membru fih dan il-Partit Laburista fi kienet membru tal-Eżekuttiv u attiva fil-Labour Women's League fej kella l-irwoli ta' President u Segretarju Ġenerali qalet li il-mewt tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia xel ħafna bozzot ħomor ta' twissija u appellat għall-laqda biex jitwettqu t-tibdiliet neċessari. Hija appellat ukoll biex ħadd ma jintelef fil-botti partiġjani biex jiskurja punti politiċi li waslu għar-rebħiet plasugu u jwaslu iżda għal-firda. Dan il-kliem imma ma tantx oġob lil Joe Brincat fejn qal li qatt ma jaċċetta dak li qalet Spiteri De Bono u li bwiċċu minn quddiem ma jaqbilx magħha u li kliema fejn il-Monument tal-Vitorja weġġaw. Joe Brincat li leħnu għadu sinonimu mal-istazzjon tar-Radju Laburista mhux biss infexxi attakka lil Spiteri De Bono imajjar ukoll il-Heritage Malta. Huwa qal id-diskors tal-ex speaker ma jbiddilx in-natura tal-Monument tal-Vitorja u sejjaħ lil ħafna awtoritajiet, inkluż Heritage Malta, li jinsabu fir-raqda għax huma imħallsa tajba u għalhekk għadhom ma stempħux. Joe Brincat għalaq l-artiklu tiegħu billi qal li qatt ma jistaqbel b'nitfa' mad-diskors ta' Miriam Spiteri De Bono.